il konsil lokali ta' Raħal ġdid ħabba li ġnien fi triq Sena l għandu jissemma għall-ewwel sintku ta' din il lokalita u hekk segretarju Parlamentari Silvio Parnis. Bħalissa dan il-ġnien jinsab għal-publiku pubbliku minħabba li għaddej x ta' tħejja sabiex fi xhur li ġejjin isir ix u bekk fetaħ mill-ġdid il Fil-ġranet li ġajjim mistenni joħroċ il permes mill-autorità tal pjanar kif ukoll ikun finalizzat il-proċess ta' tender għar riġenerazzjoni ta' dan il-ġnien. Is-sindku ta' raħal ġdid Domni Grima spjega lil kif se jkun imqassam ġnien Silvio Parnis. hekk ħand daħlu trek 360 degrees ħadkun parti minna bridge peress li is u dak li hu u ħan l-erja minnhom ħadkun open gym għall-adulti u għat-tfal u l-erja l-oħra ħatkun basketball area. is sintku għal li l-konsil lokali u għampenjat li kompli uħlo aktar spazi miftuħa fil-lokalita, spazi li kolla kemuma sej kollum fijo il-kunċet sportiv. U għaspiega għanna li bħalissa d xol fuq ġnin l li għat jimbena mil-ġdijt u fuq ġnien Toni Bedzina. ġnin Paolo Boffa sej kollu latrina li se tkuna ċissib u koll għal kullħat permesta lift.